Salm numru 31. Talba fil-hemm u ħajr għal-ħelsien. Fik mulej jien nistken, ma jkolli qatt għax nirex, fil-ġustizzja tiegħek salvani. Għatini widen u fittex eħlisni, kun blata tal-kenna lija, fortizza qawwija ta' salvazzjoni. Inti l-blata u l-fortizza tiegħi, fġieħ ismek mexxini u wassalni. Oħroġni mix-xibka li ħbew għalija, għax inti l-qawwa tiegħi. Fidejk jien nerħi ruħi, int teħlisni mulej, Alla tas-sewwa. Int tobot il-miniqim għall-lat firħa, imma jien fil-mulej nittama. Nifraħ u nitenna għat-tjieba tiegħek, int li rajt l-hemm tiegħi, li għaraft id-dieqa ta' qalbi. Ma tlaqtnix fidejn l-edewwa, imma qedli fil-wisa riġlejja. Enna lija mulej, għax ninsab fil-hemm. Infnew għajnejja minħabba dwejjaq, ruħi wkoll u l-ġewwieni tiegħi. Infniet ħajti blali u bl-ilfiq is-snin ta' ħajti. Minħabba fil-hemm naqsitni saħħti u tmermer għadmi kollu. Minħabba l-edewwa tiegħi kollha jien sirt ħaġa ta' min ikazbara. Jitwerwru l-ġirien tiegħi u min jafni jibża minni. Dawk li jarawni barra jaħarbu minni. Insewni bħal wieħed mejjed, sirt bħal ġarra mkisra. Għax smajt l-għajdut tal-kotra fuqi, biża' minn kull imkien madwari, jiftemu bejniethom kontrija. Jonżbuni biex jeħduli ħajti. Imma jien fik nittama mulej, jien ngħidlek, Alla tiegħi int. Fidejk hi xortija, eħlisni minit l-edewwa, minit dawk li jeħduha kontrija. Ur id-dawl ta' wiċċek lil qaddej tiegħek, fit-tjieba tiegħek eħlisni. Mulej, tħallinix ninfixel lili li qed insejjaħlek. Ħajjinfixlu l-ħżiena u jinżlu mbikma fart l-imwiet. Ħajjisktu x-xuftejn giddieba li maqdru u jkasbru l-ġust bil-kburija. Kemmu kbir il-ġid tiegħek mulej, li jint irfajt għal min jibża minnek, li jint ħejjejt għal min jafda fik, quddiem il-bnedmin kollha. Bil-ħarsien tiegħek tkenninhom kontra tnassis tal-bnedmin. Fl-għarix tiegħek taħbihom kontra tqassis tal-ilsna. Imbierek il-mulej li minn belt qawwija għamel miegħi eġubijiet ta' tjieba. Jien għedt fil-fixla li kelli, ninsab maqtuħ minn taħt għajnejk. Imma int smajt leħen it-tħannin tiegħi, meta sejjaħt l-għajnuna tiegħek. Ħobbu l-mulej, ħbieb tiegħu kollha, li twajbin iħarishom il-mulej. Imma jpattija sewwa lil min jimxi bil-kburija. Issaħħu u qawwu qalbkom, intom il-koll li tittamaw fil-mulej.